F'intervent telefoniku li jagħmel waqt programm fuq ix-xandir tal-Istat, il-Ministru Tonio Fenech b'riferenza għal diskussjoni li saret aktar kmieni dwar is-saga tal-Lavalette Multi-Manager Property Fund qal illi kienet fadal biss 3 investituri illi ma jingħatawx rimedju. Jiena fuq tal-perpetuals iva huma klieta il-każijiet li safejna fjena u namarraf illi sissa għadhom mhux riżolti bejn l-MFSA u l-Bank of Valletta u naf li għatem diskussjoni fuqhom. Din id-dikjarazzjoni iżda ġiet miċħuda mill-Fincot Treasury Management li pubblikat lista sħiħa ta' 16-il persuna illi għadhom mingħajr rimedju minkejja ir-rakkomandazzjoni tal-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA biex jitpoġġew fl-istess pożizzjoni finanzjarja qabel ma tilfu l-investimenti tagħhom. F'din il-lista l-maġġoranza assoluta tal-investituri huma anzjani u wħud minnhom lanqas jafu jiktbu jaqraw illi ġew mibjuhom il-Bank of Valletta investimenti intenzjonati għal investituri b'esperjenza. Fost dawn l-investituri hemm ukoll nisa tad-dar, mastru daxxa, distributur tal-ħalib, għalliema, nies fiċ-ċivil u skrivana illi wara li fadlu xi ħaġa tal-flus matul ħajjithom investewha f'dan il-fond. Il-Finko qalet li hemm 15-il każ ieħor illi qegħdin jiġu investigati mill-MFSA minkejja illi trasqu qudiemha sentejn ilu fejn uħud minn dawk li resqu l-każ laħqu anke mietu. Finko Treasury Investment temmet l-istqarrija billi qalet illi kienet qed tieħu l-kelma tal-Ministru Tonio Fenech illi huwa ma jindaħalx fl-operat tal-MFSA.